Storbju ta' mużika qawwija minn fuq l-opri tal-baħar kummerċjali li jorganizzaw il-boat parties għal Maltin u t-turisti qed jurtaw residenti li jgħixu mal-kosta tal-pajjiż. Fl-aħħar ġimgħat ir-residenti kitbu lill-Uffiċċju tal-Ombudsman u l-mentaw miegħu dwar il-livell ta' mużika għolja minn fuq il-baħar li xi minn daqqiet tibqa' ddamdam sa sbieħ il-jum. L-intervent tal-Ombudsman wassal lil Transport Malta biex taġġorna regoli tal-2017 dwar id-daqq ta' mużika fuq dajjes li jsiru fuqhom dawn il-boat parties. Fost il-miżuri li ttieħdu, il-mużika għandha tieqaf mat-tokki tal-11 ta' filgħaxija. Wieħed mill-ikbar operaturi tal-boat parties spjega magħna li huwa jilqa' dawn ir-regolamenti l-ġodda iżda sostna li dawn ir-regolamenti fil-fatt mhumiex ġodda xilhom li ġew implementati sa mill-2017. U spjega wkoll li l-unika diżappunt li għandu huwa li kif tistgħu tisimgħu hawn nuqqas ta' mużika, anke mużika baxxa. U spjega li din taffettwalu l-klijenti għaliex ma jkunux daqshekk entużjasti biex imorru u jiċċelebraw u jgawdu fuq dawn l-avvenimenti. Il-Harbour Master u Chief Officer tad-Dipartiment tal-Portijiet u l-Jottijiet ta' Transport Malta, il-Kaptan Fritz Farrugia qal li l-uffiċjal tal-infurzar fih dan it-taqsima marittima tagħmel spezzjonijiet skedati u oħrajn għall-arrieda. Jekk tidħol inna xi rapport li hemm dajsa qed ovvjament qed tuża qed idoqqu muża xejn għolja li qed tiddejjaqa u ma mhux qed tirrispetta ir-responsabilità soċjali, ovvjament ħanuħdu azzjoni billi nkellmu l-kaptan, intuħ l-option, ovvjament jew ibaxxi l-mużika jew ovvjament isib post ieħor fejn mhux ħajdejjaq in-nies. Għamilha ċara li qabel isalpaw hemm proċedura li tiġi segwita. Jinformaw lil Port Operations sa 24 siegħa qabel l-event, jibgħatu l-email, fl-email dejjem parti mill-avviż irid ikun hemm inkluż il-mobile numbers ta' ġiex persuni abbord biex jekk għalli jista' jkun ma nistgħux naqbdu mal-vapur bil-VHF ikonna aċċess inkellmu n-nies ta' abbord. U għażid jgħid li l-operaturi ta' dawn il-bċejjeġ issa għandhom l-obbligu li meta jkunu qed ibaħħru qrib inħawi residenzjali jridu jżommu l-livell tal-mużika baxx. Jekk hemm xi operatur mhux qed jikkopera ovvjament ħajkollu jiffaċċja anki multi u jekk ovvjament naraw l-istess operaturi qed jibqgħu ma jimxux mal-avviż jista' jkun il-każ li ovvjament il-liċenzja tagħhom tiġi sospiża. Saħaq li s-saħħa u s-sigurtà tibqa' il-prijorità. Kull min jaħdem fuq vapur kommerċjali Malta jrid ikollu ċertifikat ta' kompetenza, inkluż il-kaptan. Il-kaptan mal-operatur għandu responsabilità jaċċerta li s-saħħa s-sigurtà jekk aħna waqt l-inspezzjonijiet tagħna naraw li ovvjament dawn l-affarijiet mhux qegħdin isiru, ovvjament jista' jkun il-każ li mbagħad nieħdu passi anki kontra l-kaptan. Il-Kaptan Farrugia wissa wkoll li mhux permess aktar isiru sound checks fil-portijiet, għalli dan għandu jsir barra mill-port biex ma jdejqu lil ħadd.